6 persuni fosthom 4 tfal kienu involuti f'ħabta f'salib it-toroq bejn triq it-torri ta' Alof Winja Court kantuniera ma' triq il-Fortizza tal-Grazzja fix-Xajra. L-inċident seħħ l-erba' għal ħabta ta' l-4:9 bejn trak tal-ġebel misjuq minn raġel ta' 45 sena minn Ħalqormi u karozza Hyundai Accent misjuqa minn mara li għandha 45 sena wkoll u li hija mix-Xajra. Magħha fil-karozza kellha l-4 tfal illi l-età tagħhom dvarja bejn il-5 snin u l-11 sena. Mad-daqqa it-tfal u l-mara nqabdu fil-karozza u kellhom jissejħu l-membri tal-Protezzjoni Ċivili sabiex joħorġuhom il-karozza. Jirriżulta illi 2 mit-tfal u l-mara weġġew serjament u ttieħdu minnu fih l-isptar permezz ta' żewġ ambulanzi. Fuq il-post marru raba ta' tfal fejn deru isabru lil żewġ tfal illi għall-ewwel deru li ma weġġewx hekk kif kienu taħt xokk kbir. Il-pulizija qalu li aktar tard dawn iż-żewġ tfal ittieħdu l-isptar minħabba illi der illi sofrew xi ġrieħi. Is-sewwieq ta' trakk ma weġġax. Fuq il-post marru l-Pulizija tad-Distret fejn ħejjew rapport tal-inċident. Minħabba l-gravità ta' dan l-inċident, il-Pulizija qalu li bil-każ ġie informat il-Maġistrat tal-Assa Neville Camilleri fejn ħatar diversi esperti sabiex jassistuh fl-inkjesta.